Il-ħadd wara nofsinhar madwar 300 tifel u tifla flimkien ma' anzjani u persuni b'diżabilità iċċelebraw festin tal-miliet li ġie organizzat mill-Fondazzjoni Daqqatit biex iferraħ lil dawk li jkunu weħidhom matul iż-żminijiet ta' festi. Il-festin għandu jsir dejjem f'Jannar. Għaliex? Għax aħna bħala fondazzjoni nagħtu ċans huma igawdu l-miliet il-mod tagħhom kif jiridu. Għaw min imur igawdi naqra imma il-ftit. Aħna mbagħad noħolġu festa sabiħa kbira illi nagħmluha dejjem fl-tielet ġimgħa ta' Jannar. Matul dan il-festin kull tifel u tifla nataw rigali minn karattri relatati mal-miliet bħal Befana u missier il-miliet. Bid-bissima minn widna sa widna it-tfal esprimew il-ferħ tagħhom għal dan il-festin li kien evidenti wkoll fil-ħarsa tajnejhom u grazzi għar-rigali li nataw. Tieħu gost? Eħe. U x'rigal qalajt? Makeups. Qed tieħu gost illum? Ejwa. U x'hawn fil-parti? L-ikel. Aw parti kbir ta' miliet. Biex anki jekk il-miliet wasal tard għal dawn it-tfal u anzjani, permezz ta' dan il-festin li jsir kull sena jiċċelebraw b'mod differenti, iżda xorta bħala familja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.